Rekord ta' aktar minn 150 nominazzjoni ġew sottomessi għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Premju Nazzjonali Ħaddiema li tippremja l-kontribut siewi tal-ħaddiema Maltin f'diversi oqsma. Matul is-serata ġew ippremjati persuni f'għaxar kategoriji, fosthom it-tim tas-sena, l-aktar organizzazzjoni inklusiva, il-ħaddiem tas-sena u l-Premju tal-Lifetime Achievement. Il-ħaddiem tas-sena 2025 intrebaħ minn Anna Kallejja għall-ħidma tagħha fl-isport ma' persuni b'diżabilità. Dan l-onuri ġor miegħu snin twal ta' ħidma ma' persuni li forsi kellhom challenges f'ħajjithom u li sabu lilna bħala Special Olympics biex ngħinuhom tim sħiħ li jemmen li l-opportunitajiet huma ta' kulħadd, li kulħadd għandu iċ-ċans tiegħu kemm f'dak li huwa taħriġ fid-dinja soċjali kif ukoll fid-dinja sportiva. Għas-serata attendit ukoll l-Aġent President ta' Repubblika ta' Malta, Dr. Helena Dalli, li matul id-diskors tagħha qalet li Malta qed isservi ta' eżempju fuq livell globali f'dik li ġustizzja industrijali. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul qal li l-Gvern bħalissa qed imexxi diskussjoni dwar miżura mirata l-ħaddiema sabiex igawdu aktar ħin mal-familji tagħhom permezz tar-right to disconnect.